Ħuna Joseph għadu kif għanna il-rakkont meta Alla ġabar il-poplu tiegħu Izrael mal-muntanja Sinai sabiex hemmhekk jagħtihom l-10 kmandamenti u hekk daħal f'patt magħhom illi wkoll daħħalhom fl-art imwieda. Il-każ tagħna huwa pjuttost differenti. Issa li der Sidna Ġesu Kristus Salvatur imwied, l-awtur tal-ittra l-Ebrej ħajspjegalna il-differenza. Ebrej 12 minn vers 18 sa 24. Għax intom mersaqtux lejn muntanja li tista' tintmess u tinħaraq bin-nar, ġifier muntanja Sinai. U lejn dalma u oskurità u tromba tar-riħ u lejn ħoss ta' trumbetta u lejn leħen ta' kliem li ma leħen dawk li semgħu jittalbu biex ma tiżdidilhomx kelma waħda. Għax ma setawx jissaportu l-kelma kmandata. Anke jekk bima tmiss il-muntanja se tkun imħaġra. U hekk waħħaxija kienet id-dera li Mosè qal jien beżan ferm u mried. Iżda intom issa ersaqtu lejn il-muntanja Sion u lejn il-belt tal-Alħaj, Ġerusalem tas-sema. U lejn eluf fuq eluf ta' anġli, lejn l-assemblea u knisja tal-primogeniti reġistrati fis-smewwiet, u lejn Alla li mħallef ta' kulħadd, u lejn l-ispirti ta' nies ġusti ipperfezzjonati. U lejn Ġesu, il-medjatur ta' patt ġdid, u lejn id-demm imraxxax li jitkellem ħwejjeġ aħjar mid-demm ta' qabel. Amen. Ġesu sikwit illum huwa preżentat lilna bħala dak li isolvilna bħalli kieku abrakatabra il-problemi kollha tagħna. Aċċetta lil Ġesu jgħidulek u tirnexxi finanzjarjament. Aċċetta lil Ġesu u jkollok karriera tajba. Aċċetta lil Ġesu u teħles mill-mart tiegħek, mill-problemi tiegħek fiż-żwieġ. Bħalli kieku Ġesu għandu xi bakketta maġika illi jirranġalna dawn il-problemi kollha tagħna. Dil preżentazzjoni ovvjament ma taqbilx mar-realtà, għal kontrarju, meta aħna nirrikorru għand Ġesu u nemmnu fih, il-problemi tagħna jibdew. Mhux jiġu fix-xejn, għal kontrarju jibdew. Il-problemi tagħna f'din id-dinja jibdew realment. Għax insibu ruħna frustieri u barranin tajjeb f'dinja illi Ġesu qal dwarha id-dinja tobodni għal xi nixed kontra tagħha li l-emel tagħhom ħżiena. Jekk badu lili se jobodu lilkom ukoll. Jekk ippersegwitaw lili se jippersegwitaw lilkom ukoll. U allura ma rridux aħna rridu nkunu realistiċi. Rridu nkunu nies illi narfu iva illi Ġesu huwa dak illi ċertament għandna bżonnu għas-salvazzjoni ta' ruħna, però malli nidentifikaw ruħna ma' Ġesu ta' Nazaret illi kien mislub u irxuxtat u tela fis-smewwiet malli aħna nidentifikaw ruħna miegħu jibdew il-persekuzzjonijiet, xi ftit jewwies il-kritika, radikolaġni u kultant ukoll it-telfa ekonomika u f'ħafna pajjiżi sallum il-ġurnata f'ħabs u martirju. Is-sofferenzi, id-batijiet jibdew. U dik kienet propjament il-problema ta' dawn l-Ebrej li rċevew din l-ittra l-ewwel darba. Darba kienu aċċettati fis-soċjetà tagħhom għax kienu Lut, jgħixu mal-Lut, illi jmorru s-sinagoga flimkien u kellhom din il-kultura flimkien, kulħadd jaċċetta lil kulħadd. Tajjeb, meta dawn isseparaw ruhom il għaliex issa jemnu li Ġesu huwa l-Messija mibgħut minn Alla, il-Messija li l-poplu Ludi ċaħdu u salbu. Tajjeb, u allura flok ma jmorru s-sinagoga qed jiltaqgħu fid-djar biex hemmhekk jagħtu qima lil Alla
fissem il-medjatur tagħhom Ġesu Kristu, allora tistgħu timmaġinaw kif anke l-qraba tagħhom, il-ħbib tagħhom daru kontra tagħhom. Din nistgħu napprezzaw għaliex anke ġrat lilna xi ftit jew wisq. U aktar ma aħna nuru lil nfusna definittivament bħala segwaċi ta' Ġesu, aktar naqalaw fuq rasna. U allura sew kija redikolaġni, sew kija kritika, sew kija li n-nies warbuna jew ikkalpestawna bil-sienhom. L-awtur irid jafżana issa quddiem dan ix-xenarju li nsibu ruħna forsi bdana mal-ħajt u f'ħafna skumdità. L-awtur qed jafżana li fl-aħħar mill-aħħar imissna nibżgħu mhux minn dawn il-problemi illi jinqalgħu neċessarjament għax aħna nappartienu għal Sidna Ġesu Kristu. Għax aħna sirna in-naċ tal-merħla tiegħu. Imma aktarx għandna nibżgħu fl-aħħar mill-aħħar mill-ġudizzju tagħna. U dik hija l-problema illi kull bniedem għandu baqal ifittex li jsolvi. Problemi għandna kemm irridu, vera kollha kemm aħna għandna t-tabija u l-biżijiet tagħna ta' problemi, jista' jkunu problemi fiżiċi, problemi mentali, problemi materjali, però il-problema li jekk aħna ta' bilħaq nies orrif li jridu nippreparaw għalija u nkunu nafu li għandna soluzzjoni għalija hija il-ġudizzju tagħna. U maqtuħa l-bnedmin li jmutu darba biss, ma wara dan isir il-ħaq minnhom, isir il-ġudizzju minnhom. L-awtur qed jafżana li jisma' ara ma jfettlilkomx terġgħu lura minn fejn ġejtu. Tagħtu darkom lil Sidna Ġesu Kristu meta tafuh issa li huwa l-qassis il-kbir tagħna li b'offerta waħda għal għandna l-maħfra, illi huwa il-profeta akbar minn Mosè. Jridu nagħdu attenti li ma mmorrux lura u nagħtu darna l-verità biex minn għalina insolvu l-problemi u nkunu maħbubin minn nies ta' madwarna. Le, il-priorità tagħna hija li nkunu maħbubin minn Alla. Maħbub minn Alla jiġri x'jiġri. Finalment Ġesu qal imberkin intom meta n-nies jippersegwitawkom jgħidu minn kull xorta ta' dan fuqkom bil-gideb minħabba ismi. Ifirħu tennew. Ġifek aħna ta' bilħaq nifmu fejn ġabna Ġesu Kristu li ta' bilħaq solva lina l-problema maġġura, il-problema ewlenija tagħna, il-problema fundamentali tagħna, li aħna midimbin u bebda mod ma nistgħu nersqu għal ġudizzju u naħsbu li sa nibqgħu weqfin quddiem Alla. B'Ġesu Kristu ngħaddu mill-ġudizzju mingħajr ħsara. Imma mingħajru m'hemm xejn ħlief rovina, telfien u kundanna eterna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar Alla għandu żewġ settijiet ta' kodba. Ifhmu għadik, żewġ settijiet ta' kodba. Illi finalment meta l-istorja ta' d-dinja tkun magħluqa bħalma bdiet u qed tkompli xi darba tingħala. Finalment jinfetħu l-kodba. U rajt il-mejtin jgħid Ġwanni kbar u żgħar weqfin quddiem Alla u nfetħu l-kodba. U nfetaħ ktieb ieħor li huwa l-ktieb tal-ħajja. U sar ġudizzju mill-mejtin fuq dak il-ħwejjeġ kollha li kienu miktubin fil-kodba skont l-emejl tagħhom. Żewġ settijiet ta' kodba. Hemm il-ktieb tal-ħajja li dawk kollha li misjubin bismijiethom miktubin fih se jkunu salvati u se jitlu f'Ġerusalemm tas-sema, però hemm ukoll setti ieħor ta' kodba fejn Alla qed jirrekordja l-emejjel tajbin u ħżiena tal-bnedmin kollha. Salla fil-qdusija u l-ġustizzja u r-rettitudni tiegħu jiddomanda minna li nkunu perfetti. Il-liġi tiegħu nobduha perfettament bl-ebda nuqqas mit-tnissil tagħna f'ġufomna sal-aħħar nifsa ħajjitna. U hekk jgħidilna illi sar ġudizzju minnhom skont l-emejjel tagħhom. X'emejjel jagħmlu bnedmin bħalna u ma emejjel ħżiena. Ġesu ċertament qed għandna żżardawek u ma ħallina f'ebda dubju x'joħroġ mill-qalb tal-bniedem vera ħsibiet iż-żiena, l-faħx, l-idolatri, is-serq, kull tip ta' ħażen joħroġ mill-bniedem jgħid u jniġġes lill-bniedem, iħammġu lill-bniedem. Meta nafu issa però illi f'Ġerusalemm tas-sema
fija ma jidħol xejn li ħammeġ. Ma jidħol xejn li mħammeġ. Allura x'inhi t-tama tagħna hija li ismijietna ikunu miktubin fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. Nistgħu niftaħru bina nfusna kemm aħna tajbin, kemm aħna eċċellenti, meta imqabbla ma' nies oħra, meta mqabbla mal-ar nies tas-soċjetà, forsi aħna nibrillaw. Frattant ebda bniedem mu kapaċi jidher waħdu quddiem Alla. U joffri l-emejl tiegħu illi ma jiswew xejn. L-Apostlu Pawlu meta kien għadu Fariżew mrobbi taħt ma' saqajn Gamaliel moti l-aqwa edukazzjoni akademika u reliġjuża ta' żmien. Tajjeb, jgħid illi infatti jagħti lista ta' kredenzjali tiegħu, ta' affarijiet tajba illi huwa għamel u seta' jiftaħar bihom. Però jgħid illi dak il-ħwejjeġ li kienu taqliħa għalija jiena għoddejthom bħala telf biex nirbaħ il-Kristu. Iva bla dubju jiena nżomm kollox bħala telf. Ħdejn il-privileġġ kbir li naraf il-Kristu Ġesu Sidi li minħabba fih soffrejt it-telfa ta' kull ħaġa u nqisha bħala żibel biex nirbaħ il-Kristu, biex ninstab fih. Hawnni dan hu l-għaqal illi wieħed jaraf illi waħdu mhux se jasal. Frattant bi Kristu nistgħu nieqfu quddiem Alla fiduċjużi li Alla se jilqana. Għaliex ninstabu fih mhux bil-ġustizzja tiegħi u bil-perfezzjoni tiegħi li tiġi mill-liġi, imma bil-ġustizzja li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu, il-ġustizzja li tiġi mingħand Alla bil-fidi. Mela l-Bibja tippreżentalna żewġ metodi illi n-nies kollha tad-dinja mexjin fuqhom, jew f'din il-ħaġa jew f'din. Jew din it-triq jew l-oħra. Jew it-triq tal-liġi u allura marbut mal-muntanja Sinaj, jew it-triq tal-grazzja u allura ħarstek hija lejn il-muntanja Sion. Se nispjegaw aktar x'irid ifisser l-awtur hawnhekk fejn jgħidilna intom ma rsaqtux l-muntanja tista' tintmess, ma rsaqniex l-muntanja Sinaj. Ħalli kieku biex nirċievu l-liġi biex nobduha ħalli bekk aħna nimmeritaw is-salvazzjoni tagħna. Mhux dak il-każ. Il-każ tagħna huwa intom irsaqtu lejn il-muntanja Sion, lejn il-belt tal-ħaj. Kristjani huma nies illi jarfu illi fihom infushom m'hemm ebda preġju, m'hemm ebda ħaġa li tista' tirrikmandana quddiem Alla. Jaqblu perfettament mal-opinjoni tal-profeta Iżajja fejn jgħid li aħna sirna l-koll bħal wieħed imniġġes u s-sewwa kollu tagħna sar bħal ċarruta maħmuġa. Il-koll nitbiru bħal werqa u ħtijietna bħal riħ iġorruna. Fina nfusna m'hemm ebda tama. Ħanerġa' ngħid illi Alla qiegħed quddiem il-bniedem il-patt tal-opri jew il-patt tal-grazzja. Fuq li ma wieħed miexi. Il-patt tal-opri jiddomanda minnek bħalma Alla ddomanda minn Adam fil-bidu illi obdini perfettament u jiena nbirkek. Il-patt tal-grazzja jindirizza lin-nies li jafu li huma ħatin, jafu li jinstabu taħt kundanna u s-saħta tal-liġi mksura u dawn allura imorru quddiem Alla bħala tallaba ma jippreżentaw xejn minn tagħhom imma sempliċement jappellaw għal ħniena tal-Alla. U allura jew ma' Sinaj inkella qed tersaq lejn Sion. Sinaj u Sion. Żewġ muntanji, waħda fl-Arabja, Sinaj fejn il-poplu Ludi iltaqa' magħha, jew il-muntanja Sion. Forsi ma tantx smajna dwar il-muntanja Sion. Oriġinarment kienet waħda mill-muntanji f'Ġerusalemm, waħda mill-għoljiet ta' Ġerusalemm, fejn imbagħad inbena t-tempju u bil-mod il-mod Ġerusalemm infisha bdiet tissejjaħ Sion ukoll. Tajjeb, imma mbagħad minn hemmhekk fit-Testament il-Ġdid narfu li hemm Sion temm fuq, mhux tal-art.
bħalma hemm ukoll Ġerusalem tas-sema. Alright? Mhux sempliċement tal-art. U allura Sinai jew Sion, waħda teskludi lill-oħra, ma tistax tħallathom flimkien. Ma tistax tħallathom flimkien. Jew blopri jew bil-grazzja tagħha. Jew blopri personali tiegħek, inti tittama li ħatgħix ħajja perfetta, li nafu li hija xi ħaġa assurda u impossibbli, jew allura bil-grazzja. Alla jagħlaqna għall-grazzja tiegħu. Fir-Rumani jgħidilna li Alla għalaq il-kulħadd fit-diżubbidjenza, bħalli kieku fil-ħabs tad-diżubbidjenza biex ikollu ħniena minn kulħadd. Dawk kollha ħajkunu l-ġenna, ħajkun ġenna minħabba il-ħniena talla u ebda raġuni oħra. Ebda mertu personali tagħhom. Rumani 11 Pawlu joħroġ dan il-kontrast qawwi. Vers 6 fejn jgħidilna illi Alla għandu fdal, għandu nies iva f'din id-dinja magħżulin bil-grazzja tiegħu. Imma jekk bi-grazzja mhux iżgħet blopri. Inkella l-grazzja mhix aktar grazzja. Imma jekk blopri mhux iżgħet bi-grazzja, inkella l-opri mhumiex aktar opri. Qegħdin nifhmuha illi dawn huma antagonistiċi għal xulxin. Jekk inti jidhirlek illi blopri tiegħek, bl-ubbidjenza tiegħek, kapaċi timmerita l-ġenna, ipprova. Ma ġusi jgħid illi għal bnedmin din impossibbli. Ma kollox hu possibbli għal Alla. Ġesu tkellem hekk meta nistaqsih mela min jista' jsalva? Min jista' jsalva dawk illi jarfu l-omnipotenza u l-ħniena ta' Alla. Jekk se salva li kien nifsek, jew se salva li kien nifsek, jew se tkun salvat minn fuq. Jew salva li kien nifsek, jew tkun salvat minn fuq. Jew inti se taqla l-paga tiegħek bix-xogħol tiegħek, u allura Alla ikollu iħallsek is-salarju, tajjeb, però tkun ħdimt sewwa. Mhux tagħmel ħajtek tal-larga u titraskura dmirek u l-obbligi tiegħek u tagħmel dak mhux suppost tagħmel u ma tagħmilx dak li suppost tagħmel. Alla ta' bilħaq ħallas, ma ħallas kont l-emil tagħna. Alla, isimgħu għadi, Alla ma jridx jgħinek is-salva. Alla qatt ma għen lil xi ħadd biex isalva. Imma Alla ċertament irid isalvak. Din l-idea li Alla jgħinna jagħtina daqqatit biex insalvaw lil nfusna hija idea pagana għall-aħħar. Frattant hija idea popolari ħafna, anke fost evanġeliċi forsi mhumiex malma biżżejjed. Alla ma jitisalva, Alla ma jrid jgħin lil ħadd biex isalva. Alla jsalvak waħdu. M'għandux bżonn l-għajnuna tiegħek, m'għandux bżonn il-parteċipazzjoni tiegħek, m'għandux bżonn il-ħidma tiegħek. L-ewwel tal-Timotju kapitlu 2 Pawlu jgħidilna illi Alla irrid lil bnedmin kollha jsalvaw u jaslu għall-arfa tal-verità. Għax hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Alla irrid isalvana, però semgħu Alla jrid isalvana kif iridu u bil-metodu tiegħu. Il-metodu tiegħu huwa permezz tal-medjatur maħtur minnu nnifsu, Ġesu Kristu, li talu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd biex tingħata bxieda fi żmien imwaqqat. Dawk li jirċievu, dawk illi jilqgħu ix-xhieda tagħha illi fi Kristu Ġesu meta miet fuq il-Golgota u kien mitfun u reġa' rixoxta hemm hija s-salvazzjoni tagħna, dawn in-nies iva Alla isalvhom. Alla isalvhom. Charles Spurgeon, il-famuż predikatur Ingliż, jgħid li kull teoloġija tajba tista' tinġabar fil-qosor f'żewġ sentenzi osra. Dawk li ħajsalvaw isalvaw biss bil-ħniena tagħha.
dawk kollha li jintilfu biss ħtija tagħhom. Hemmhekk għandek il-Bibbja kollha f'żewġ sentenzi qosra. Spurgeon għandu raġun. Il-Bibbja hija ktieb li tagħtina tama li Alla b'favur botja b'xejn mingħajr ma jistħoqlok. Jagħtik il-maħfra, jiġġustifikak, jilliberak minn kull kundanna minħabba ibnu Ġesu. Ma dawk li jirroftaw dal-messaġġ, jew dawk illi b'xi mod jew ieħor xelfu diffrehom mal-liġi Alla, se jkunu kundannati. U allura dawk li jintilfu biss ħtija tagħhom. Naraw mela it-triq tal-liġi. Popolari ħafna fid-dinja. Popolari ħafna. Il-bniedem minnu nnifsu jaħseb illi la darba l-iżball għamiltu jiena nista' nsewwi l-iżball tiegħi nnifsi. Però fir-relazzjoni tagħna mal-Alla mhux sempliċi żball. Huwa dnub. Huwa ħafna dnubiet. Ħafna aktar milli nimmaġinaw. Il-għassikwit nidimbu laqas biss inkunu nafu li qed nidimbu. U l-liġi turina kemm ta' bilħaq meta aħna l-liġi sservi bħala mera li tħares fija u tara li kien nifsek. Tara li kien nifsek. Il-poplu Iżraelita ma kellux permess li jersaq mal-muntanja jew jitla l-muntanja, infatti jagħmlu il-fences u kienu fżati għal darbtejn tlieta tersqux lejn muntanja. Anke jekk bima tersaq l-muntanja tkun minfuda bi vleġġa. In-nies twaħxu dakinhar. In-nies litteralment twaħxu meta raw u kellhom din l-esperjenza tal-qdussija tal-Alla li Alla ma tistax tavviċinah waħdek. Ma tistax. Għar l-anġli fis-smawiet jagħtu wiċċhom quddiem il-purità u l-qdusija assoluta tal-Alla. Wara li Alla tom l-10 kmandamenti, il-patt tiegħu, jgħidlek illi l-poplu kollu kien jisma' r-rat u d-daq ta' tromba u jara l-bera u l-muntanja ddaħħan u malli ra dan il-poplu beda jirtot u qgħad fil-bogħod u qalu l-Mosè kellimna u nisimgħuk. Imma tħallix l-Alla jkellimna li ma mmutux. Tant kellhom dan is-sens ta' timenza, ta' reverenza li Alla. Min hu dan Alla li niżem ismewwiet wara li nnifsu fil-qdusija tiegħu, tagħna l-liġi tiegħu, kif nistgħu nresqu lejh? Ma nistgħux. Alla tal-biża. Alla nar li konsma tgħidilna l-Bibbja, nar li jiddevora fil-qdusija tiegħu. U allura il-liġi Alla tajilna fost ħwejġ oħra biex tarrafna kemm aħna midinbin mhux biex insalvaw bija. Biex tarrafna kemm aħna għandna bżonn salvazzjoni, ma salvazzjoni minn xi ħadd ieħor issa minn Ġesu Kristu. Rumani 3 vers 19. Pawli jgħid, issa aħna nafu li dak kollu li tgħid il-liġi. Tgħidu l dawk li huma taħt il-liġi. Aħna familjari bal-liġi. L-10 komandamenti forsi nafuhom bl-amment u nafu rajna fil-Bibbja kemm hemm liġijiet u komandamenti u ordinanzi u statuti ta' kull xorta. Vera? Illi kollha jirriflettu fuq l-qdusija tal-Alla. U kollha qed jgħidulna x'jirrikjiedi Alla minna. U allura aħna nafu li dak kollu tgħid il-liġi tgħidu lil dawk li huma taħt il-liġi biex jingħalaq kull fom. Biex inti tirrealizza kemm ta' bilħaq waħdek ma tistax. Biex jingħalaq kull fom u d-dinja kollha issir ħatja quddiem Alla. Għalhekk ħadd ma jkun ġustifikat qudiemu bl-emil tal-liġi għax bil-liġi jintara fid-dnub. Waħda mill-iskopijiet kbar għalfejn Alla ta' liġi biex jurina kemm għandna bżonn is-Salvatur li hu wedu mill-qedem mill-bidu tal-istorja umana fejn semma illi il-nisel tal-mara qatt jisħaq ras is-serb. Dik il-profezija li Alla baqa jiddeskrivija u baqa
jatina ħafna dettalji dwar minu dan is-Salvatur li qed nistennew, wieħed li kellu jitweled minn verġini, wieħed li kellu jitweled f'Bethlehem, wieħed li kellu jkun ludi, wieħed li kellu jkun mit-tribu ta' Ġuda, vera? Ħafna dettalji. Wieħed li kellu jkun msejjaħ mill-Eġittu, wieħed li kellu jippriedka fil-Galilija, wieħed li kellu jagħmel ħafna mirakli, wieħed li kellu jagħti ħajtu bħala fidwa ħafna iqum minn bellimwiet, jintifhem f'qabar misluf. Dawn dettalji kollha li l-poplu ludi kien jafhom biex it-tama tagħhom ma tkunx fil-liġi fihom infushom ċoja, imma fis-Salvatur mwiegħed. Għalhekk l-ewwel pass fil-konverżjoni tagħna hija meta tara jekk innifsek kif int. Ġesu mhuwiex se jattirak u lanqas se jkollok liġken interess fih, da Ġesu ta' Nazaret li fl-aħħar mill-aħħar der fostna 2000 sen ilu, ħafna nies jgħoddu bħala irrelevanti, m'għandix bżonnu għaliex ma jafux kemm ta' bilħaq huma ħaddin quddiem Alla. L-ignoranza tagħhom iżommhom il-bogħod milli jirrikorru għand dak li jista' jeħlishom. Sawl ta' Tarsu minn għalih kien raġel eżemplari, infatti raġel kien miżmum fuq ċlidejn, kien il-krema tal-soċjetà ludija, però u stess jgħid li meta ġie l-kmandament, meta l-kmandament laqtu fil-laħam il-ħaj, meta l-Ispiritu Santu konvinċi fil-qalb tiegħu, meta ġie l-kmandament jien li minn għalija kont ħaj mitt. Rumani 7 vers 9, darba kont ħaj mingħajr liġi, imma meta ġie l-kmandament id-dnub reġaħa l-ħajja u jiena mitt. Il-liġi turik kemm ta' bilħaq u gravament inti midneb u allura ħati quddiem Alla. Il-patt li Alla għamel ma' l-Iżraeliti fl-antik permezz ta' Mosè, il-medjatur Mosè, li niżżel minn għand Alla it-twafel tal-liġi u dak il-patt kien inferjuri, kien dajef, kien glorjuż ta' bilħaq, kien glorjuż, però kien dajef. U Alla kien jaf li kellu jkun temporanju, għal ftit ta' żmien. Għaliex? Għaliex lanqas Mosè laħaq niżel għand il-poplu ludi. Il-poplu ludi kien diġà kiser il-patt. Bl-idolatrija sfrenata tagħhom għamlu dal-loġol tad-deb u bdew imuh u jgħidu dan huwa Jahwe li ħarġkom mill-art tal-Eġittu. Bdew jaduraw l-idolu ta' idejhom stess. Dak il-patt illum tqaddem u skada. Għaliex? Għax Alla introduċa patt aħjar permezz ta' Ġesu Kristu. Patt superjuri u dejjemi. Sa tmiem id-dinja dan huwa l-patt. L-aqwa patt li Alla għamel mal-bnedmin. M'hemm xi ieħor maħniex qegħdin nistennew xi ħaġa aħjar minn hekk, dan huwa l-patt. Fejn Alla jkun ħanin mal-inikwitajiet tagħna u fit-tnubietom u ħtijietom jgħid jien ma niftakarx aktar. U allura fejn hemm il-maħfra ta' dnubiet m'hemmx aktar offerti għad-dnubiet għax l-offerta saret, is-sakrifiċċju twettaq. U hemmhekk li aħna rridu ndawru il-ħasa tagħna. U allura il-barka li tnixxi mill-grazzja tagħna, il-barka tremenda, il-privileġġi ta' dan il-patt ġdid illi Alla wettaq magħna permezz ta' Ġesu Kristu. Il-patt li huwa simbolizzat b'Sion jgħid, bħalma kien hemm Sinaj fl-antik, issa Sion. U hemmhekk il-ħasa tagħna irridu ndawruha. Sion ma nistgħux immissуha bl-idejn kif tafu intom. Però nistgħu navviċinawha. Hija aċċessibbli. Hija aċċessibbli. Ġesu fetħilna triq li twassal sa fil-preżenza komfortabbli tagħha. Sinaj tissimbolizza l-liġi, vera? Tissimbolizza l-liġi, però hija triq imbarrata. Ma stax tersaq li Alla. Mosè biss kellu l-permessi li jitla' saħdejn Alla fuq ras il-muntanja. Il-poplu kellu jżomm lu nifsu distakkat, imbieħed. Ma nistgħux napproċċjaw il-Alla. Issa Sion, rappreżentattiva tal-grazzja t'Alla, tistedinna nersu.
Dan il-messaġġ tal-awtur lil-Lut. Intom ersaqtu l-Muntanja Sion. U mesna ir-responsorjal tagħna jkun wow. Possibbli? Iva, diġà ersaqtu, intom il-Kristjani. Intom li Alla konvertikom lejh. U qiegħed l-Ispiritu tiegħu fikom. U fetħilkom għajnejkom biex temnu il-bxara tajba dwar ibnu Ġesu Kristu. Ersaqtu lejn Sion, lejn Muntanja Sion. Ersaqtu lejha, mhux qegħdin nersqu bil-mod il-mod fors minja ersaqtu diġà. U l-awturiet irridna napprezzaw dawn il-privileġġi kbar. Għaliex? Għaliex f'Sion hemm is-salvazzjoni. Pereżempju Iżajja fil-ktib tiegħu, kapitlu 46, vers 13, jgħid inqarreb il-ġustizzja tiegħi mhijiex il-bogħod u s-salvazzjoni tiegħi ma tiddawwarx, nagħti s-salvazzjoni f'Sion u l-glorja tiegħi fuq Iżrael. F'Sion hemm is-salvazzjoni. F'Sion hemm is-salvazzjoni. Ebda midneb ma jista' jsalva bl-ubbidjenza għal-liġi. Imma kwalunkwe midneb, gravi kemm hu gravi l-każ tiegħu, kwalunkwe midneb jista' jsalva bil-fidi tfalla tal-grazzja. Alla tal-grazzja. Tafu intom fil-Knisja meta kienu għadhom ħajjin l-Apostli, il-Knisja bikrija nsejħu aħna, il-Knisja tal-bidu fl-infanzja tagħha tajjeb li kienet għadha ħafna minnhom mill-Lut kienu għadhom ħerġin mill-Ġudajiżmu, u allura kienu marbutin b'dan il-madma tal-liġi u ħafna restrizzjonijiet. U allura għala din il-kwistjoni bejniethom. Tajjeb? Allura aħna salvati bil-fidi fi Kristu biss, jew bil-fidi fi Kristu u ukoll billi nobdu l-liġi. U tant kienet kwistjoni taħraq illi kellhom jiltaqgħu f'Ġerusalemm, Pawlu kien hemm, l-Apostli kienu hemm, kien hemm il-Presbiteri u l-aħwa miġburin flimkien u kien hemm dibattitu jaħraq jgħidilna Luqa fl-Atti 15. Kien hemm diskussjoni qawwija, xi wħud qed jgħidu mod, xi wħud qed jgħidu mod ieħor. Xi wħud infatti tant tkellmu bil-qawwa illi qalu jekk ma tkunux ċirkonċiżi skont id-drawa ta' Mosè ma tistgħux issalvaw. Kienu qed jgħodlu nfushom bħala Kristjani dawn li qegħdin jgħalmu wkoll ħadd ieħor, però kellhom żball gravi hawnhekk. U allura f'din il-laqgħa f'Ġerusalemm Pietru meta tkellem qal għaliex mela qegħdin iġġarbu lil Alla billi tqedu fuqhom id-dixxipli madmat, il-liġi hija madmat. Dik il-biċċa njama li jpoġġu fuq il-barrin biex jaħartu sewwa. Injama tqila biex iżommhom f'posthom, mhux joqogħdu joqomsu, U għalfejn qed tippruvaw tpoġġu fuqhom id-dixxipli madmat li la misserijietna u lanqas aħna ma flaħna nżomm nerfgħuh. X'ġennu dan illi inti għadek din l-idea illi għax inti qed tobdi l-liġi ħassalva biha. Le, għalilhom, imma aħna nemmnu illi hija bil-grazzja tal-Mulej Ġesu Kristu nsalvaw bħalhom ukoll. Alla dejjem kellu dan il-mod ta' salvazzjoni, bil-grazzja tiegħu. Bil-grazzja tiegħu. Tgħidli ma għalfejn ta' l-liġi allura. Il-liġi ta' biex jurik kemm teħtieġ il-grazzja tiegħu. Jekk ma tarafx kemm inti fatalment marid fik innifsek. Il-Bibja xebbaħ id-dnub mal-lebra, mal-ġdiem li qed jieklok u int ma tħoss xejn. Qed jieklok, qed jirdek bil-mod il-mod. Le aħna nemmnu li bil-grazzja tal-Mulej Ġesu Kristu nsalvaw. Il-liġi tikkonfrontak bil-kmandamenti, il-liġi tiddikjara ġudizzju fuqek u kundanna. Frattant il-grazzja tippreżentak bit-tpattija sħiħa u perfetta tal-Kalvarju bil-maħfra u salvazzjoni eterna. Sinaj tajdlek għamel, Sion tajdlek mamul. Sinaj tajdlek aħdem għas-salvazzjoni tiegħek. Sion tajdlek afda fi Kristu Ġesu. Sinaj tajdlek stinka, Sion tajdlek strieħ.
Sina jtejlek immerita għalik innifsek. Sion tejlek emmen. Dal-messaġġ kien mxandar minn Ġesu Kristu, mxandar mill-apostoli tiegħu. Pawlu nnifsu darba ikkoreġa lil Pietru meta qallu aħna nfusna minna f'Ġesu Kristu. Sabiex nkun ġustifikati bil-fidi fih u mhux blopri tal-liġi, għax blopri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. U allura bħala nies illi nafdaw fi Kristu u mhux fina nfusna, ma l-ħarsa ta' ruħna hija msamra fih u fih waħdu. Għandna ċittadinanza diġà ta' Sion ten fuq. Vers 22 jgħid iżda intom ersaqtu lejn il-muntanja Sion. Ersaqna lejn il-muntanja Sion. Frott il-ħidma tal-grazzja tal-Alla fina. Appena nilqgħu l-Evanġelju, insiru ċittadini ta' smewiet. Fejn semaw għada forsi il-Kattoliċi? Jekk tistaqsihom dwar x'tama għandhom tal-ġenna, forsi min jaf nagħmel mill-aħjar, dak tip ta' diskors. Ma waqt jgħidilna ersaqtu lejn belt tal-Alħaj, Ġerusalem smewwitija. Diġà ninsabu fija. Jista' jkun li diġà ninsabu fija? Iva. Efesin 2 vers 18 jgħidilna li permezz ta' Ġesu Kristu sew Lut kif ukoll ġentili għandna entratura bi spirtu wieħed għand il-Missier. Issa mela ma tkomx aktar barranin u orba, imma nies tal-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tal-Alla. Min issa stess, nies tal-istess belt tal-qaddisin u tad-dar tal-Alla. Il-futur tagħna huwa assigurat minn Kristu Ġesu. Bħalissa ninsabu frustir f'din id-dinja vera. Għalhekk għadda fil-bidu li mal issir Kristjan jibda l-gwaj, jibda trabil, mhux tinħeles minnu, jibda it-trabil. Għaliex? Għax tinsab barrani, iċ-ċittadinanza tiegħek mhix hawn, għandna ċittadinanza Maltija jew forsi ta' xi pajjiż ieħor. Difatti kull Kristjan għandu ċittadinanza doppja. ċittadinanza tiegħi hija Maltija għal dal-4 tiem, però ċittadinanza tajjiema tiegħi hija waħda tas-sema. U allura bħalissa ninsabu ambaxxaturi ta' pajjiżna fart barrani hawnhekk. Għalina di mhix pajjiżna. Abraham missierna kien qed tfittex pajjiż aħjar, ġew wieħed tas-sema. Wieħed tas-sema u allura Alla ma staħax jissejjaħ Alla tagħhom għax ħejjielhom belt. Dan nies li ħarsu li dawru l-ħarsa tagħhom minnhom minn fuqhom infushom lejn Alla taħnina li ma bħala. Alla ma jistix sejħilhom u lidhom. Allura ninsabu wkoll bħalissa ersaqna lejn assembleja ġenerali ta' anġli innumerabbli, eluf ta' anġli f'ġimgħa festiva. Ma nistax nimmaġinaw. Però l-anġli huma reali. Jiena tajt jien reali għax tad-demu l-laħam nista' mmissni, l-anġli huma spiriti però huma reali. U tiskanta u titnixxef kemm jissemmew fil-Bibja, matul il-Bibja jissemmew ħafna aktar milli forsi taħseb l-anġli. Is-serufini u l-kerubini u l-prinċipati u s-setat, klassi diversi ta' anġli, hemm dawn l-anġli illi Alla ressaqna f'kumpanija magħhom. Il-ġemma l-kbira ta' Alla. U jgħidilna wkoll l-ismijiet tagħna huma magħrufa fis-sema. L-ismijiet tagħna huma magħrufa fis-sema. Ġesu darba bagħat lid-dixxipli tiegħu biex ixandru u jiskonġraw id-demonji. Ġew lura għandu ferħanin. Volej, anke d-demonji huma suġġetti għalina f'ismek. Ġesu qalilhom ara tajtkom l-awtorità tirfsu fuq is-serpenti u l-iskorpjuni u fuq is-seta kollha tal-għadu. U xejn mhu se jweġġakom, ma dan kollu tifirħux b'dan illi l-ispirti jissottomettu għalikom. Imma firħu illi ismijietkom huma miktubin fis-sema. Xi żballu llum għandna ħafna nies li jippruvaw jagħmlu show ta' kemm għandhom kapaċi jiskonġraw id-demonji u kapaċi jagħmlu l-mirakli. Ġesu ħadd tifirħux b'dan. Ifirħu
li ismijietkom huma miktuba fis-smawiet. Alla jaf bina. U minħabba fina bat il-libnu f'din id-dinja biex jagħmel pattija għal dnubietna. U allura jgħidilna ersaqtu lejn l-assemblea u knisja tal-primoġeniti reġistrati fis-smawiet. Aħna maħniex numru għal Alla. Alla jafna bisimna. Ġesu jgħid jiena noħroġ il-naċ tiegħi, insejħilhom bisimhom, u ma jimxu warajja. Hemm din ir-relazzjoni personali fil-versens tal-kelma. Il-ħallieq mal-lejja tiegħu jafna bisimna. Rissaqtu lejn Alla, jgħidilna. Il-mħallef ta' kulħadd. Alla ċertament huwa missiena per jibqa' l-imħallef tagħna. Però nafu issa illi il-ġudizzju tiegħu mu se jagħmlilna l-ebda ħsara. Ġesu jwiedna Ġwanna 5 vers 27. Tassew ngħidilkom. Min jisma' klimi u jemmen f'dak li baqtni. Ma jiġix għal kundanna. Ma jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Ja wieda solenni li hu jagħti lin-niesu. Ressaqtu lejn Alla l-imħallef ta' kulħadd. Ressaqna wkoll l-ispirti ta' nies ġusti perfezzjonati. Aħna kultant nirraġunaw, l-Apostlu Pawlu, Iżajja qegħdin fil-ġenna, il-bogħod u aħna qegħdin hawnhekk fid-dinja. Il-Bibla tirraġuna hekk. Il-Bibla tgħid li Alla għandu knisja waħda, għandu ġema waħda, mill-bidu ta' żmien, sarħa ta' żmien, u aħna irsaqna lejn l-ispirti ta' nies ġusti perfezzjonati. In-nies Kristjani qabilna li mietu u qegħdin il-ġenna, l-awtur qed jgħidilna aħna irsaqna lehom. Alla għandu knisja waħda, kultant hemm jiżbalja u jgħid, Alla għandu l-lut, fit-Testament il-Qadim bad għandu knisja, gruppi ieħor differenti, le. Il-Bibla tirraġuna hekk. Il-Bibla tgħid li Alla qed jiġbor poplu wieħed miż-żminijiet kollha, mill-pajjiżi kollha tad-dinja. Ġesu jgħid f'Mattew 8 vers 11, jiena ngħidilkom illi ħafna jiġu mill-Vant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Isaac u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smawiet. Dawk li jgħixu qabel miġi ta' Kristu u mifdija minnu. U aħna li jgħixna wara miġi ta' Kristu u mifdija minnu se nkunu l-kol flimkien kumpanija waħda. Intom ersaqtu lejn Ġesu jgħidilna. Il-medjatur ta' paċ ġdid. Supremament ersaqna lejn Ġesu. U Ġesu għal kawża ta' dawn il-privileġġi kollha. Għalhekk aħna ersaqna lejn Sion ten fuq, ersaqna lejn Alla l-mħallef ta' kulħadd, ersaqna lejn l-anġli, ersaqna lejn l-ispirti perfezzjonati. Minħabba Ġesu. Fil-milja u l-ġmiel u l-eċċellenza kollha tiegħu. Ġesu, li semma Ġesu, Jaħwe isalva tfisser, Jaħwe isalva. Għaliex hu se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom u difatti hekk ġara. Ġesu qed jara il-frott ta' tbatijiet ta' ruħu u permessa l-Ispiritu tiegħu li huwa wieħed, l-Ispiritu Santu, li qed jiġbor mill-erba'kien tad-dinja il dawn in-nies li għalihom u minħabba fihom kien ikkalpestat mod il-passjoni, msammar ma' salib u miet fuq il-Kalvarju. Minħabba Ġesu. It-tama tagħna da tkun fih. Ersaqtu li d-demm imraxxax li jitkellem ħwejġ aħjar mid-demm ta' Abel. Id-demm imraxxax. Alla raxna bid-demm ta' Kristu biex jippurifikana, biex jagħmilna safin. F'iżajja stess jgħid li għalkemm id-dnubiet tagħkom huma ħomor bħal kremżi, ħomor bħal iskarlat, jiena nġibhom bojot bħas suf, bojot bħas silġ abjad. L-ħidma tal-Alla. Jitkellem ħwejġ aħjar mid-demm ta' Abel. Tafu għal-iswa ta' Abel illi bniedem ġust u ħuħ Kajin era għalih u spiċċa biex qatlu u Alla konfrontaħ il-Kajin. Għallu fejn uħuk Abel? Għallu fejn naf? Għallu min qassa taħija. Għallu jkompli jgħidlu x'għamilt. Bħalli kieku ma kienx Alla jaf. Ma Alla jrid jikkonvinċina bil-ħtija tagħna x'għamilt għallu. Id-demm, il-leħen tad-demm ta' ħuk qiegħed jgħajjatli mill-art.
U issa int tkun misħut mill-art. Id-dem mxerret ta' Abel illi l-ħamrija tal-art ixxugatu. Kienet jgħid il-Alla biex jagħmel vendetta minnu. Walla ċertament jagħmel vendetta minn nies ħżiena. ċertament, il-Bibja tajt anke fl-10 komandamenti ma jħallix lil ħati mhux ikkastigat. U d-dem ta' Abel kienet jgħid il-Alla, kienet jappella l-Alla biex jagħmel biex jikkastiga lil ħuħ. Id-dem ta' Kristu però jitkellem ħwieġ aħjar bid-dem ta' Abel. Il-dem ta' Kristu mxerret fuq il-Golgota darba għal dejjem. Jappella lill-Alla biex jaħfer. Biex jaħfer. Kajjin tkeċċa mill-preżenza tal-Alla. Tkeċċa. Minħabba id-dem ta' Abel. Minħabba d-dem imxerret ta' Ġesu. Aħna nintlaqgħu fil-preżenza tal-Alla. U allura jitkellem ħwieġ aħjar mill-dem ta' Abel. Laba, mistoqsija waħda sempliċi, però tant essenzjali u importanti. Lejn liema muntanja inti attirat? Lejn is-Sinaj? Jew lejn Sion? Waħda tinsab fl-Arabja, u l-oħra tinsab f'Iżrael. Ġeografikament separati minn xulxin, u fil-ħsieb tal-Alla huma separati minn xulxin u ma tistax tħallathom flimkien. Sion liġi, Sinaj liġi, Sion il-grazzja. Ħatersa bil-ħila tiegħek, jew ħatersa bil-medjazzjoni ta' Kristu. M'hemm ebda triq oħra. Ma tistax tgħid ħanersa bil-ħila tiegħi imma nixtieq li Ġesu jgħinni xi ftit għax naf li nsabbab. Le, nerġa' ngħidilkom, Alla ma jrid jgħin lil ħadd biex isalva. Għax irid illi l-glorja tas-salvazzjoni joħodha hu waħdu. Hu waħdu. Il-dak li ma jaħdimx. Il-dak li ma jaħdimx u frattant jafda f'dak li ġustifika lil ħażin il-fidi tiegħu tkun magħduda għall-ġustifikazzjoni tiegħu. Lejn liema muntanja inti attirat. U fejn taħseb li tista' ssib l-irpost tiegħek? Il-għaliex Sinaj tatik madmat li skont Pietru għandu raġun. U għattant li bażurek. M'intix kapaċi ġor dak il-madmat. Frattant f'Sion hemm il-mistrieħ. Litra l-Ebrejn aktar kmieni diġà rajna kif għaltinna li ħanibżaw mela li fil-waqt li baqalna l-weda li nitlu fil-mistrieħ tiegħu ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jidhirlu li baqa' lura minna. Nafu li hemm dal-mistrieħ f'Sion. Alla jrid li il-koll kemm intom. Il-koll kemm intom mingħajr ebda eċċezzjoni. Taqbdu triq lejn Sion. Mhux lejn Sinaj. Is-Sinaj timbuttak lejn Sion. Timbuttak lejn Sion. Hemm dal-mistrieħ illi la darba nduquh ngħidu glorja lill-Alla l-aktar għoli li għamel dal-meravilji kbar għalina permezz ta' Ġesu Kristu. L-awtur Ingliż ta' żminilu Toplady jgħid nothing in my hand I bring, simply to thy cross I cling. Kantaw bil-Malti wkoll. F'dawn l-idejn xejn mhux se nġib, ħlift li naqbad mas-salib. Dan huwa l-Vanġelu fl-iktar termini sempliċi tiegħu. Għaliex m'għandniex nħadnu s-salib. U npoġġu t-tama kollha tagħna fih meta nafu li hemmhekk għandna l-mistrieħ tagħna. Mbagħad nkun kapaċi bil-konfidenza nkantaw. Ejjew ja maħbubin u għarfu dan id-don, inaqdu għal-nija għal-koll u hekk indawru tron. Lejn Sion interqu. Sion wis sbejħa, lejn Sion interqu l-fuq il-belt wis sabiħa tas-sit. Amen.